Skola fir-Rabat Għawdex li l-ftuħ tagħha tħabbar 5 snin ilu mhux mistennija tiftaħ il-bibien tagħha qabel 3 snin oħra fl-2023. Dan ħareġ minn tweġiba li taf il-Parlament il-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici b'risposta għal mistoqsija dwar l-istess skola mill-membru parlamentari nazzjonalista Chris Said. Madwar 500 student Għawdxi kienu mistennija jżansnu din l-iskola ġdida is-sena li għaddiet. Madankollu issa jidher li ħafna minnhom ikunu diġà spiċċaw l-edukazzjoni primarja tagħhom meta titlesta din l-iskola. U dan minkejja li fi kliem Owen Bonnici stess l-iskola l-antika li fiha qed jattendu l-istudenti tinsab f'qagħda prekarja u mhix adegwata. Il-proċess tal-bini ta' din l-iskola mill-ewwel beda bil-problemi, jiġifieri sa minn meta kien għadu qed jiġi identifikat sit għall-bini tal-iskola. Il-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda l-FTS kienet sabet sit li però ma kienx skedat tal skopijiet edukattivi biex imbagħad ġie deċiż li l-iskola tinbena bis-swit il-Middle School fir-Rabat. L-MUT esprimiet tħassib għal fatt li studenti se jkunu qegħdin f'ambjent ta' sit ta' kostruzzjoni sakemm titlesta l-iskola ġdida ħdejn il-Middle School. L-eks Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo kien ħabbar il-ftuħ ta' 3 skejjel ġodda, din tar-Rabat Għawdex, waħda f'Marsa Skala u oħra f'San Pawl il-Baħar. Bi studenti f'diversi skejjel fosthom dawk ta' San Pawl spiċċaw jitalmu fil-containers. Minn barra li t-tardjar fit-tlestija tal-iskola f'Għawdex, dik f'Marsa Skala ħadet 2 sentejn aktar milli suppost biex tlestiet u dik tal-Qawra għadha trid titlesta minkejja li d-data ta' tlestija tagħha ilha tiġġebbed minn sena għal oħra.